Il-punt ta' dan l-episodju tal-podcast mhuwiex x'għandu jkollna d-dar biex nevitaw li mmorru għand tabib, iżda x'għandu jkollna d-dar biex ngħinu lit-tfal tagħna sakemm jarhom it-tabib. U għandna żbilanċ fil-flora jista' titbaxxa l-immunità tagħna u ħanimridu iktar. Jiġifieri daqskemm huma importanti il-vitamin Cs, huwa importanti wkoll il-probiotics. Huwa tajjeb li nippreparaw nuħna għax ħafna drabi meta jiġru bil-lejl nippanikjaw u forsi immorru l-emerġenza u ma jkunx każ ta' emerġenza. Dawn huma l-istess. Jekk sa nagħti di, ma nistax nagħti di mill-ewwel, irid nistenna 4 sigħat daqs li kieku ħanagħti t-tieni doża tal-mistura. Ġifieri either or.